Il-koordinatur tal-Aqda Bdiewa Attivi Malcolm Borg qal li d-domanda l-użu ta' raba għal skopri kreattiv splodit fl-aħħar snin kawża ta' fatturi varji mill-bżonn ta' żvok fil-pandemija għal urbanizzazzjoni esaġerata. Ma' TVM News is-Sur Borg spjega li fl-istess waqt it-tfal ta' bdiewa irtirati u sidien ta' raba mingħajr interess li jaħdmu l-art ħatfu l-opportunità biex jillikwidaw din il-proprjetà. Qal li dan qed iseħħ f'dinja fejn is-sigurtà tal-ikel qed issir dejjem iktar prekarja. Ma naffordjawx li konna dan l-ammont kbir dejjem jiżdied ta' raba li jintuża għal raġunijiet rikreattivi. Dan ukoll qed ikollu impatt fuq affarijiet oħra, fuq il-pajsaġġ Malti li qabel konna naraw ir-raba wiċċ wara wiċċ u allura kellna pajsaġġ rurali li u kien sabiħ llum il-ġurnata minħabba li r-raba qiegħed jintuża għal raġunijiet mhux produttivi u anke qed jinqasam biċċiet żgħar qed ikollu impatt negattiv fuq il-pajsaġġ. U għażiet jgħid li dan kollu qed ikollu impatt kbir ħafna fuq il-prezz tar-raba. Prezzijiet kbar għolin ħafna li bdiewa professjonali li jkunu jixtiequ ikabbru l-operat tagħhom biex ikabru l-ikel għas-swieq Maltin, għas-swieq lokali u anke internazzjonali mhux qed jaffordjaw jixtru iktar raba biex ikunu jistgħu jikkonsolidaw u jkabbru l-operat tagħhom. Żied li ammont sostanzjali ta' art li nxtrat l-aktar għal skopri kreattiv fil-pandemija ġiet abbandonata bil-konsekwenza li hemm mart tal-pjanti li jibda dieħel f'dan ir-raba u jolqod bdiewa attivi. Staqsejna lil Malcolm Borg kif jistgħu dawn l-entitajiet agrikoli jikkonvinċu lil min xtara biċċa art għall-użu rikreattiv ibiddel ħsibietu u juża għall-użu agrikolu. Jekk ikun hemm fabbrika ġo industrial area, inti tista' tuża fabbrika biex inti tmur tiekol mal-familja. L-istess ħaġa din hija art produttiva, art li l-pajjiż għandu bżonn biex jipproduċi l-ikel. Jiġifieri huwa fl-interess nazzjonali, interess strateġiku nazzjonali li l-art agrikola li għandna tintuża biex jiġi prodott l-ikel. U allura iwa naħseb li l-gvern għandu jintervjeni biex jinkoraġġixxi il-sidien tar-raba biex jużaw l-art tagħhom għal skopijiet produttivi u mhux kreattivi. L-entitajiet agrikoli qalu li hemm bżonn li dan kollu jieqaf minnu fih u l-ħsara kbira li saret titreġġa mill-aktar fis. Appellaw biex issir azzjoni issa biex ir-raba tal-pajjiż ikun protett ħalli jibqa' jaqdi l-funzjoni tiegħu li jipproduċi l-ikel u jagħti l-għajxin.